Rekluti ġodda fil-korp tal-Pulizija u uffiċjali preżenti jistgħu jħadnu tatus fuq riġlejhom u dirajhom mingħajr ma dawn jagħtuhom. Ħabbar dan il-Ministru Byron Camilleri l-ħamis filgħaxija permezz ta' stqarrija fuq Facebook hekk kif spjega li tpinġija ma tiddeterminax il-kwalitajiet ta' persuna, iżda persuna għandha tkun iġġudikata fuq ix-xogħol u l-professjonalità tiegħu jew tagħha. Il-ġimgħa filgħodu One News iltaqa' mal-Assistent Kummissarju Ramon Merċieqa hekk kif spjegalna l-punti saljenti li jinkludu r-regoli l-ġodda marbuta ma' tpinġija fuq l-uffiċjali tal-Pulizija. Fost oħrajn is-Sur Merċieqa spjega magħna kif dawn l-uffiċjali kollha li jridu jagħmlu tpinġija jridu jagħtu dettalji lil bord imwaqqaf apposta biex jiġi assigurat li tatu timxi mar-regoli stabbiliti. Fis-sistema wkoll hemm reviewing board biex dawk il-membri tal-Korp tal-Pulizija kollha jridu l-ewwel japplikaw jagħmlu dikjarazzjoni u juruna eżattament it-tip ta' tpinġija li se jkunu se jagħmlu. Ukoll jippreżentaw il-qisem tagħha biex daħna nkunu fiċ-ċert li t-tip ta' tpinġija li jagħmlu tkun qiegħda toffendi lill-ebda nies mill-pubbliku li huma klijenti tagħna fl-aħħar mill-aħħar la brazza, la bradika, la reliġjon jew kollha jkunu sessisti jistgħu waslu messaġġ negattiv għal kuntenut ta' dak li jixtieq il-Korp tal-Pulizija. Intant fil-waqt li uffiċjali tal-Pulizija issa jista' jkollhom tpinġija ma' dirajhom u riġlejhom, it-tatus huma projbiti li jkunu flonq fil-pala tal-id, f'wiċċhom u f'rashom, ħlief għal raġunijiet mediċi jew interventi kosmetiċi essenzjali. Dal-eżerċizzju sar ukoll fl-ispirtu li qed ikun hemm kandidati żgħażagħ ġodda li jkunu jixtiequ jissieħbu fil-Korp tal-Pulizija u għalkemm ikollhom ix-xewqa jew nkella l-kwalifiċi kollha neċessarji u anke aktar mill-kwalifiċi kollha neċessarji kienu isibu impediment li jkunu jistgħu javvanzaw u jibdew karriera fil-Korp tal-Pulizija. Fil-fatt dwar dan l-aħħar punt is-Sur Merċieqa spjega kif bħalissa msejħa miftuħa rekluti ġodda li jixtiequ jissieħbu fil-Korp tal-Pulizija. Wara li kif għadhom ħarġu l-riżultati tal-O-levels għandna call for application miftuħa, allura nistieden il dawk iż-żgħażagħ kollha li jixtiequ jagħmlu parti mill-familja tagħna li ngħidilhom li jekk għandhom it-tatus jiġu sintendi proċessati wkoll biex jaraw ikun hemm xi ħaġa negattiva fil-messaġġ li jistgħu waslu imma jistgħu jiġu faċilment japplikaw biex jissieħbu fil-Korp tal-Pulizija. Intant dwar dawn ir-regoli l-ġodda kien hemm qbil anke maż-żewġ unions tal-Pulizija biex bekk bdew jieħdu fis-seħħ minnu fih. One News Rejza Ammit li huwa l-President tal-Police Officers Union fih dan il-General Workers Union faħħar dan il-pass il qudiem fih dan il-Korp tal-Pulizija. Aħna bħala POU naqblu magħha din it-tattatura tal-Pulizija se tagħti ċ-ċans barra li jitlu japplikaw iktar pulizija ħatimxi ma' pajjiżi Ewropej li għandhom diġà basta daw ma jkunux vulgari kif ħarġet l-SOP tagħna.